Art viċin it-tempji megalitiċi ta' Ħaġrat fil-limiti tal-Imġar se tkun esproprjata, dan bil-għan li jkun imħares il-wirt storiku. Fuq din l-art kien ħareġ permess għal bini ta' dar ta' żewġ sulari, iżda d-deċiżjoni tal-Kabinet se tibdel dan kollu. Is-Segretarju Parlamentari Michael Falzon fisser kif l-esproprjazzjoni ta' din l-art qed issir għal skop pubbliku e kif is-sit jinsab ftit metri biss il-bogħod mit-tempji li jgawdu livell ta' protezzjoni bħala UNESCO World Heritage Site. Dan il-permess għadda mill-Bord tal-MEPA u ġie konfermat mill-Bord tal-Appell minħabba li kien jirrigwardja art li kienet taqa' f'żona ta' żvilupp. Dan skont regoli infassla minn gvern preċedenti. Il-MEPA qed tintalab ukoll li tikkunsidra b'mod urġenti tagħmel ordni ta' emerġenza għal konservazzjoni. Il-gvern għażel li hu tieni deċiżjoni li ħares il-wirt patrimonju, il-wirt u l-patrimonju kulturali Malti, minkejja li ħadd ieħor li llum qed jiskandalizza ruħu ħafna kienu stess li meta sar il-pjan lokali fl-2006 ħalla li l-post in kwistjoni jibqa' Building Development Zone. B'hekk saħaq is-Segretarju Parlamentari Michael Falzon din id-deċiżjoni kellha tittieħed biex tagħmel tajjeb għal dak li sar ħażin taħt amministrazzjonijiet nazzjonalisti.